San Franġisk ta' Assisi twilet fl-1182 f'Assisi u mit fl-1226. Fl-aħħar sentejn ta' ħajtu, meta kien marid bajnejh, kiteb il-Cantico delle Creature, magħruf ukoll bħala Cantico di Frate Sole, magħruf bil-Malti bħala l-Anja ta' ħlejjaq. Fi proza ritmika famla tista' tgħid ta' salm li għad bidu mill-lona lill-letteratura Taljana. L-Anja tal-ħlejjaq. Twajjeb mulej, int l-ola, tista' kollox. Għalikum ma' tifħir, is-seb, il-ġieħ u kemm hawn barka. Jixuqu lek biss jgħala l-aktar oli u l-ebda bniedem ma jistħoqlu li jistenismek. Mulejja, tkun infaħħar maħlejaq kollha tiegħek u l-aktar moħtna x-xemx li biha jibda jum u jrox id-dawl. Għaxi sabiħa u tħeġġeġ bl-isfadija ġibija tiegħek l-aktar oli naraw fiha. Mulejja tkun infaħħar funa l-qamaru fil-kwikeb. Għamiltom fis-smawiet leqqina, onja u sbeħa. Mulejja tkun infaħħar funa r-rieħ fiż-żiffa u fl-isħab, fil-bnazzi, f'kull tibdil li minnu tajjex kull maħluq. Mulejja tkun infaħħar f'ħuna l-ilma li hu meħtieġ qatih, irżin, ta' siwi u safi. Mulejja tkun infaħħar f'ħuna n-nar li ddawwar bih id-dlammijiet tal-lejl u żbejjaħ kollu dija, sħiħ u qawwi. Mulejja tkun infaħħar f'oħtna u għomna l-art għax minna il-għejxin u jitmexxina u ta' tifrot kull bixra war bl-irwien u xejjix. Mulejja tkun infaħħar f'dawk li jaħfru għal mħabtek u f'dawk li ġarbu l-mart u l-hemm bla ħluma. Imbirka dawk li laqgħu kollox bħajr u slim għax minnek l-aktar oli jieħdu l-ħlas. Mulejja tkun infaħħar f'oħtna l-mewt tal-ġisem li minna ebda ħaj ma jista' jaħrab. Ħażin għal dawk li jmutu fid-nubit il-mejta. Imbirka dawk li l-mewt issibhom jagħmlu r-rieda mqazza tiegħek. Faħru birku l-mulejja u iżu ħajr u bla kburija xejn għaqduh il-koll. San Franġisk. San Franġisk Qaddis, San Franġisk poeta. San Franġisk Qaddis huwa mill-iktar qaddisin magħrufin, maħbubin għall-aħħar 800 sena u San Franġisk poeta huwa l-ewwel bniedem fl-Italja li kiteb l-ewwel poeżija bit-Taljan li fetaħ it-triq għal-poeti kollha Taljani, fetaħ it-triq għal minn Dante sa Petrarca sa Tiruldo. Huwa l-ikbar qaddis fost il-poeti u l-ikbar poeta fost il-qaddisin. Kiteb poeżija waħda biss, poeżija kbira, poeżija sabiħa, poeżija li taqra kemm taqra, tismaħħa kemm tismaħħa, taħseb fuqha kemm taħseb fuqha, tiġbor fiha in-natura kollha kemm hi. Titkellem fuq Alla, titkellem fuq in-natura, titkellem fuq Alla, titkellem fuq il-bniedem, titkellem fuq dak kollu li jiġbor il-ħajja. Walek hija magħrufa bħala l-Anja tal-ħolqien, il-Cantico delle Creature. Xi ħud jafu anki wkoll il-Cantico di Frate Sole. Hija Anja tan sabiħa. Anja illi meta tismaħħa trid ukoll taħseb fuqha. U dak li dan il-ħsieb tal-lum din riflessjoni se naħsbu fuq din l-Anja u ngħidu għaliex saret din l-Anja. Qabel xejn inġibu qudiem għajnejna il-San Franġisk li qiegħed jikteb din il-poeżija. Ma kitibx bħala poeżija biex jistudjawha l-istudenti għal xi eżami jew nkella
biex jaqrawha n-nies f'ħin ħieles tagħhom. Imma kitibha għax hija biċċa minn ħajtu bħala sfur li jagħmel għanja sabiħa filgħodu u jgħannija mhux għax hemm qudiemu xi ħadd li qed ismagħha, jgħannija quddiem ir-re, jgħaddiha quddiem dak li jġbor id-demel, jgħalliha quddiem il-kbar, jgħalliha quddiem iż-żgħar għax hija għanja li qiegħda ġo fih u toħroġ minn ġo fih biex tagħti l-ferħ il-ħaddieħor. U ħaddieħor meta jismagħha jintara bil-ferħ. U għalhekk nistħarru San Franġisk li qed jagħtina l-poeżija bħal xi ħadd li qed jagħtina għanja nisimgħuha dil-għanja, nieħdu gost biha dil-għanja, u mbagħad nibdew inkantawha miegħu, u mbagħad nibdew inkantawha waħedna. Nistħajlu li San Franġisk beda dil-għanja, u meta nisimgħuha mbagħad aħna inkantawha miegħu. Inġibu qudamajna il-San Franġisk hawnhekk fil-Knisja ta' San Damjan. Hawnhekk waħdu. San Franġisk tajba qed ikun jaf kif kitibha din il-poeżija, meta kitibha din il-poeżija u għaliex kitibha din il-poeżija. Ma kitibiex meta kellu il-ħajja fil-pjaċiri tad-dinja, fil-riċivimenti, dawk il-ħajjiet li kien jgħix ma' żgħażagħ fis-sfin, fil-kant, fil-ħajja artifiċjali ta' Ronja. Imma kitibha meta kien ġaqama. Kitibha meta madwaru kellu l-mart, meta ġismu kien bluġieħ, kien jgħix hawnhekk f'darar waħdu. Kien iżuru kultant xi annimali jidħol fl-ar, kien iżuru kultant xi ġurdien. U dan kien jinkwitaħ il-San Franġisk, mhux għax kien ġurdien, imma ġieli kien jitelfu xi ftit mill-ħin tat-talb tiegħu, mill-ħin tar-riflessjoni tiegħu. Għax biex kiteb din il-poeżija San Franġisk kellu jisum fil-ħsibijiet tiegħu. Isum biex jwara fil-ħsibijiet kollha tad-dinja u jista' jogħla il-fuq bħalma jagħmel kull poeta. U għola tant il-fuq li ħareġ dan il-poeżija tant sabiħa. Kitibha f'ħin tal-iktar dbatija ta' ħajtu. U għalhekk kitibha b'mod sabiħ u d-dinja tant oġbita din il-poeżija għaliex qisu kien hemm dak il-vażun mimli fieħa tal-Vanġelu li kien vażun magħluq ma kien jabbi ħadd, imma xi darba dal-vażun waqa' u bil-daqqa liha inkiser u meta inkiser ħarġet minnu din il-fieħa kollha u mliet il-kamra kollha, id-dar kollha bi fuħa kbira. Kellu jinkiser l-ewwel. U hekk San Franġisk. Sakemm ma kantax dan l-innu madwaru kien su kollox magħluq jafuh ftit nies, jafuh fin-natura. Ma mbagħad il-mart kissru, il-mart farku, il-mart taħ daqqa kbira. U meta ħareġ minn dan il-mart, minn dis-solitudni, ħarġet din il-fieħa, ħarġet dil-lanja tan sabiħa. Fil-ħin sabiħ ta' dan iskiet, San Franġisk jiftaħ il-ħarsa tiegħu lejn is-sema, jiftaħ il-leħen tiegħu u jintona din il-poeżija, jibda din il-poeżija. Kun infaħħar int mulej. Ħassu hawnhekk San Franġisk f'libertà kbira. Kien ġama. Ma kellux jara affarijiet oħra. L-affarijiet l-oħra kien jista' jara, kien jistgħu jnessuh. Imissa seta jara biss din iż-żbuħija li ma jarawx l-għajnejn, imma li tara l-qalb, din iż-żbuħija li jħoss fih il-poeta, din il-poeżija li trid toħroġ minn ġo fih, dil-lanja kbira. Dil-lanja li tifetaħ l-ewwel nett kien jitlob San Franġisk biex jitlob l-Alla u jgħidlu għal-ħin wieħed, għal-ftit ħin. Fejjaqni mid-dbatija, fejjaqni minn niket ta' dbatija, fejjaqni minn dan id-durur kbir biex nista' niftaħ qalbi ma' sħabi, biex niftaħ qalbi miegħek. U meta niftaħ qalbi miegħek inti tisma' dil-lanja, din il-poeżija, din il-poeżija sabiħa. U għal dan il-bini antik ta' San Damjan, għal dan il-kunvent ta' San Damjan, għal dan il-skit ta' San Damjan, tistema' din il-poeżija, kun infaħħar int mulej. U isu il-ġebel tal-kunvent qadim, isu l-ilma li għaddej minn dan il-wiet, isu il-ħdura dawar il-post, isa tinaqat miegħu. Isa tintaqa' miegħu.
Allora San Francisco iħares lejn Alla ninbiek fis-smajtu jgħidlu x'teżor kbir tajtni. X'teżor kbir tajtni. Qabel insaqsejtni xi trid? Xi trid? Franġisku xi trid? It-teżori tad-dinja kollha? Jew it-teżor tal-imħabba? It-teżor ta' dak kollu li huwa artifiċjali? Bħal m'għandek fjura tal-karti artifiċjali ma fiha nebda fiha? Jew it-teżor li nagħtik dak kollu naturali? Dak kollu li hu frisk, dak kollu li hu ħaj, dak kollu minn fieħa, dak kollu li ħareġ minn idejja, mhux ħareġ minn artifiċjalità biex tixbaħ xi ħaġa oħra, biex tibdilha ma' xi ħaġa oħra. Kemm hu braħi San Franġisk li jibdel dak li huwa sabiħ ma' dak li huwa artifiċjali. U darba San Franġisk jinżel fil-kunvent tiegħu, u jħares jgħal konvent tiegħu u jgħidlu mulej, din id-dawl fruħi, din id-dawl f'qalbi, ħanni inħoss kemm tajtna affarijiet sbieħ fil-ħajja li m'hemmx għalfejn niftħu għajnejna għalihom biex narawhom. Imma li nħossuhom, li ngħixuhom. U li tgħixhom hija li jkunu biċċa minnek. Daqskemm tgħix idejk meta tħaddem idejk u daqskemm tgħix ħsiebek li tħaddem moħħok, hekk inħossu l-ferħ li tajtna ġo qalbna. U allura San Franġisk aċċetta minant Ġesu din il-grazzja li għatih li jaraf iż-żbuħija tan-natura. Jista' meta tisma' fuq dal-affarijiet taħseb u tgħid imma tkun San Franġisk biex Alla iwedek din is-saltna tan-natura. San Franġisk li jgħix tant snin kbar. Li għax tant snin kbar ilu, li għadha tant ħafna żmien. Imma San Franġisk għadu jgħix ma' nallum, għax natura għadha ma' nallum. L-istess natura li jgħix San Franġisk, l-istess ilma frisk li żel mis-sema, l-istess ilma ġiri li żel mal-muntani, l-istess sħab illi żejjen is-sema, għadu l-istess sħab, għadu l-istess ilma, għadha l-istess natura, għadha l-istess arja friska li żejjen il-ħajja llum. U għaliex mela aħna ma nħossux il-ferħ ta' din l-arja. Il-Knisja fejn San Franġisk kien jitlob waħdu meta kien l-Knisja f'ira u jgħid insib il-għaxqa tiegħi meta nitkellem miegħek mulej. Insib l-għaxqa tiegħi meta nitkellem man-nies fuqek. Insib l-għaxqa tiegħi meta nitkellem fuq id-batija tiegħek jew aħjar meta nitkellem fuq l-imħabba tiegħek. Kemm nixtieq in-nies iħobbu għad l-imħabba mhix maħbuba. Kemm nixtieq li n-nies jifmu, japprezzaw, jħobbu din natura inti tajtna. Dan il-ħolqien ta' dejk, dan il-ħolqien sabiħ, dan il-ħolqien li nimxu fih u ngħixu fih u ma nipprezzawx bih. Kuljum hemm xi għanja ġdida, kuljum hemm xi ħolqien ġdid, kuljum hemm xi ħaġa ġdida li qed tagħmel il-ġdid. Hemm xi ħaġa sabiħa li għandha kuluri tant sbieħ, hemm xi ħaġa sabiħa li tiċċaqlaq, li ttir, hemm xi ħaġa sabiħa li tibqa' dejjem fl-art magħna, hemm xi ħaġa sabiħa li taqgħadna flimkien tnessina. Hemm xi ħaġa sabiħa li ma nafux kultant meta hija l-ġenna u meta hija l-art. Hemm xi sabiħa li ma nafux meta aħna qaddisin fis-sema jew meta aħna ħejjin fl-art. Kemm sabiħ il-kelma tiegħek. Mulej kun inti mfaħħar. Kun inti mfaħħar. Għalik kull tifħir. Għalik kull għana. Għalik kull ġid. Kemm raw artisti il-San Franġisk sabiħ fid-deriet tagħhom, fil-pittura tagħhom, imma fil-ħarsa kalma tiegħu, fil-ħarsa sabiħa tiegħu. U għalhekk ħafna drabi il-bidem jaħseb imma l-istess possibbli, l-istess natura għandna llum meta jisma' il-klim tan sabiħ fuq natura
ta' San Franġisk, meta jitkellem fuq din il-ħdura, fuq dan il-frott, fuq dan il-sħab, fuq dan il-sema sabiħ ċelesti, meta jitkellem fuq l-ikħal sabiħ tas-sema, meta jitkellem fuq dawn l-affarijiet li tantu ma sbieħ waħda wara l-oħra, li faħru l-kbar, ifaħru żgħar, ifaħru t-trabi, ifaħru żgħażagħ, ifaħru żgħażagħ, ifaħru l-irġiel u nisa, ifaħru l-xjuħ, ifaħru kulħadd. U kulħadd isu jingħaqad ħaġa waħda u biex jgħid kelma waħda biss. Tkun infaħħar int. Il-klim sabiħ li beda l-innu tiegħu San Franġisk, Laudato Si. Laudato Si, kun infaħħar int mulej. Tkun infaħħar Alla safar żbieħ tal-ajru. Tkun infaħħar għat-titir tagħhom, għall-ġwienaħ tagħhom, għar-rix tagħhom, għall-għana tagħhom, għall-libertà tagħhom. M'għandhom xejn ixekkilhom, m'għandhom xejn jassarhom. Din il-libertà kbira li intant il-bniedem huwa bidilha mal-jasar. Erġa'at il-libertà mulej, erġa'ti dik il-libertà li tajt il-bniedem. Dik il-libertà fil-ġarna tiegħu, fil-poeżija tiegħu, San Franġisk jixtieq li kulħadd jgħix. Daqs kemm għandha l-libertà s-siġla ta' il-frott tagħha, meta jixraq, meta tara li huwa missir biżejjed. Daqs kemm tagħti l-libertà li sħaba li tinżel u titla' u tqattar li tagħmilna. Daqs kemm tagħti l-libertà li x-xemx. Għaliex il-bniedem biss għażel jew jista' jagħżel li ma jgħix fil-libertà. Il-libertà mhix li tażel il-ħażin, imma l-libertà hija li tażel u tifhem aktar it-tajjeb. Il-krim tal-poeżija li jinqara kuljum f'tant universitajiet, f'tant skejjer, jinqara kuljum f'tant messaġġi, jinqara kuljum fil-medja, jinqara kuljum fil-ġurnali, jinqara kuljum fil-ħajja tal-bniedem. Din il-poeżija magħrufa, l-għanja tal-għaniet. Imma jinqara jkoll kuljum mill-bidwi li jaħseb il-qam tiegħu, mill-ħaddiem li jara x-xogħol tiegħu. Il-kreaturi kollha, il-ħolqien kollu, m'hemm ħadd. Il-ħolqien kollu ma jiżbalja qatt. Għanja li għandha titkanta mill-ħolqien kollu. Għaxek ma titkantax mill-ħolqien kollu, ma tkunx għanja sħiħa. Għandek kor li joqsu xi vuċi, għandek kor li joqsu xi leħen sabiħ. Id-dwar li ikeċċi id-dellijiet. U jara jkoll San Franġisk din il-poeżija tiegħu xi ħaġa ġdida għaliex il-kull min jaw fil-ħolqien m'hemmx wieħed ikbar mill-ieħor, jew ieħor iżgħar mill-ieħor, jew ieħor li għandu aktar mill-ieħor, jew ieħor illi jifhem li jista' jaħqar ħadd ieħor, imma fejn kulħadd huwa ħuk, fejn kulħadd huwa oħtok, fejn m'hemmx skala l fuq, jew skala l-isfel, jew skala fin-nofs, imma fejn hemm familja waħda, fejn missieru fis-sema u l-bqija tal-ħolqien kemm jekk huwa l-bniedem, kemm jekk hija tarbija, kemm jekk hija l-mara, kemm jekk hija r-raġel, kemm jekk huwa x-xieħ, kemm jekk hija s-siġra, kemm jekk hija l-kowba fis-sema, kemm jekk huwa x-xemx fis-sema, kollha kemm huma aħwa u għalhekk San Franġisk isejjaħ ħoħ l-rieħ li jvemven, ir-ruħ li jitniet fit-bart fix-xitwa, isejjaħ ħoħ il-asfur li għandna l-għanja tiegħu, isejjaħ ħoħ il-qamħ li għati l-ħobs ta' kuljum, isejjaħ ħoħ il-qamħ li għati anki it-tieq għal-ħobs tal-Ewkaristija, għal-ħobs tal-ġisem, għal-ħobs tal-ruħ. Kemm nis jistudjaw għad-l-għanja, kemm nis ifittxu kuljum kull kelma tagħha biex jaraw din l-universalità li kien ngħidu llum il-kelma globalizzazzjoni fej mhux globalizzazzjoni biss ta' flus, ta' ekonomija, globalizzazzjoni biss ta' seta, globalizzazzjoni biss ta' saħħa, imma globalizzazzjoni ta' familja waħda. Fej kulħadd huwa ħuk, fej kulħadd huwa oħtok u fej il-missier huwa wieħed. U fej jekk tweġġa l-ħuk, tweġġa l-missier.
u fejk toġġa l-missier tkun toġġa l-ħuk. U għalek fil-konvent, fil-ġebel tal-konvent, anki f'kull ġebla tal-konvent, kien isib din il-ħajja sabiħa tiegħu. Din l-atmosfera għaddisa, din l-atmosfera ek sabiħa. Din l-atmosfera li fiha tiġbor kollox nerġa' ngħid familja waħda. Jekk hemm xi ħadd nieqes, hemm xi ħadd nieqes mill-familja. Hekk hemm xi ħadd nieqes hemm xi ħadd il-bogħod mill-familja u la il-familja mhix sħiħa. Dik ix-xitla żgħira, xkejkna, imma li għandha saħħa tant kbira li taqsam blata. Toħroġ minn ġo blata, minn dak il-blat hekk kiebes, minn dak il-blat hekk sam, minn dak il-blat li ma jitkisser b'xejn, xitla żgħira tirfex, tirfet u toħroġ u tfakkar fl-ilwien. Tfakkar fil-ħajja li moħbija anki f'dik il-blata. Tfakkar li m'hemm xejn li ma jistax jirfet il-ħajja fih. Jew f'kelma waħda tfakkar li m'hemm xejn li ma jistax ikollu l-imħabba fih. U għalhekk hija l-imħabba li taqqat il-familja. Mhux il-għana joffret oħra, mhux il-poteri joffret oħra, imma hija l-imħabba li taqqat il-familja. Fejn hemm l-imħabba m'hemmx immankat u b'saħħtu. Fejn hemm imħabba m'hemmx għani u fqir. Fejn hemm imħabba m'hemmx baħar u art, m'hemmx sħabba u art. Fejn hemm imħabba hemm familja. Fejn hemm imħabba hemm il-missier, fejn hemm imħabba hemm it-tifħir. U għalhekk anki l-ilma. San Franġis f'qatra ilma jara s-saltna kollha, jara id-dinja kollha. F'qatra ilma jara l-ħajja kollha. Kull fejn hemm l-ilma hemm il-ħajja. U iktar ma l-ilma u sabiħ, iktar ma l-ilma u nadif, iktar ma l-ilma u ċar, iktar jista jagħti l-ħajja. Iktar ma l-ilma u maħmuġ, iktar iżid il-ħimieġ fil-ħajja. L-ebda ilma maħmuġ ma tista' tnaddaf bih. Għalhekk l-ilma maħmuġ marbu, armih, irbaħ bih l-ilma safi. Għax l-ilma safi jagħti l-indafa fil-ġisem, jagħti l-indafa fil-ħajja, jagħti l-indafa lill-pjanti, jaqtalaċ il-ħajja kollha. U l-bniedem li jbiri xufteħ fl-ilma bħalma s-siġra li tbill il-bqra tagħha fin-nida isib il-ħajja tiegħu u jfaħħar l-Alla għaliha. Din hija ranija ta' San Franġis. Din ħajja San Franġis li jara anki lill-Alla jinżel kważi kuljum bħalma jinżel il-nida, jinżel man-nida kuljum, jinżel kull firodu, jinżel bħala bniedem. Jinżel bħala bniedem imbagħad li jaqqad dak it-tqiq, li jaqqad dik l-aġina, li jaqqad dik il-ħobża, li jaqqad l-Ewkaristija. Dak l-ilma, dak l-ilmijiet, li jinżlu kull jum mill-muntani għal-widien, dak l-ilmijiet li jinżlu kull jum misħab, dak l-ilmijiet li kull jum inatfu, isaffu, jagħtu l-ħajja. Oħtna l-ilma, kull mfaħħar int mulej, minn oħtna l-ilma. Din il-parti mill-familja tad-dinja, din il-parti min-natura, din il-parti sabiħa l-imbierek, din il-parti tat il-ħajja l-insetti, tat il-ħajja l-asafa, tat il-ħajja l-siġar, tat il-ħajja l-bnedmin. Kun mfaħħar int mulej, kun mfaħħar arħuna in-nar, dan in-nar li jagħti id-dawl fid-dlam ta' bil-lejl, dan in-nar li maħallix nibżgħu mid-dlam. Tkun mfaħħar int mulej mill-art li tatina s-siġar u dan is-siġar jagħtuna l-frott. Tkun mfaħħar int mulej minn dan it-trapp li mih ġie magħmul il-bniedem. U dan il-bniedem jerġa' jagħti kuljum il-ħajja dill-art bil-ħidma tiegħu. Kun mfaħħar mulej għall-ħidma tal-bniedem. Kun mfaħħar mulej għall-kelma tiegħek li tajtna fil-kodba mqazza li fakkuna dan kollu. U bekk San Franġis faħħar kull ħaġa li għandha l-ħajja u li m'għandix il-ħajja. Għax kull ħaġa hija membru tal-familja. Kemm jgħid kliem sabiħ San Franġis anki f'talb ieħor tiegħu
tal-pieħor tiegħu li jixtieq jitlob il-Alla u jgħidlu nixtieq ikun inħeġġeġ bħal dak in-nar. Bħal dak in-nar li jaqbad, bħal dak in-nar li meħallna qatt fid-dlam, għalhekk kien iħobbu tant in-nar San Franġisk. Bħal dak in-nar li fejjaq San Franġisk meta marat ħafna bajneħ, it-tabib kellu jordnalu għal dak iż-żmien, parti mill-kura kienet li jagħmel ħadida fin-nar u meta ssir ħamra taħraq bin-nar imissilu majneħ biex inaddaf il-mar tiegħu. U San Franġisk x'intasal il-ħadida taħmar ħdej għajneħ kun mfaħħar intmu lej min-nar li tfejjaq, li s-saffi. Meta kiteb din il-poezija San Franġisk tira dan kollu. U meta aħna naqraw din il-poezija u newlexu din il-poezija, ikun jixtieq li aħna wkoll nifhmu dan ħsieb li hemm kull darba wara kull kelma li kteb San Franġisk. Il-fjuri li għandhom il-wien tan sabiħ, li għandhom fiħa tan sabiħa. Il-fjura li meta tagħti imbagħad il-fiħa tagħha kollha ma taħu xejn għaliha, ma żomqat fuq għaliha. Ma meta tagħti il-fiħa tagħha kollha u mbagħad tmut ferħana li kemm kellha fiħa tagħta l ħadd ieħor, palma huwa kemm kellu mħabba fih tal-imħabba lil ħadd ieħor. L-idej ta' San Franġisk, il-pjag ta' San Franġisk, il-art ta' San Franġisk, il-natura, l-artisti li bsuħ tan sabiħ, dawruħ bid-deb, bid-deb għallana tal-klim tiegħu, għallana tal-messaġġ tiegħu, għallana ta' dan it-teżor kbir sabiħ ħalilna. San Franġisk mbagħad kien jara li kbarana li kbar tifħir fil-Madonna. Kemm kien iħobba San Franġisk il-Madonna? Tant li fiha kien jara l-om imbirka int, om u verġni li fik kien hemm u hemm kull ġmiel, kull paċi, kull imħabba. Ixer kull jum kellu San Franġisk il-Mulej, ixer kull jum dan id-dawl fuq id-dinja. Ixel dan l-imħabba twassalna bil-messaġġ tiegħek f'dawn l-annimali kollha. Ixel kull jum il-messaġġ tiegħek fix-xemma li xerru fil-Knisja. Li turi it-twemmin tagħna. Ixel kull jum ħabba tiegħek f'kull kelma li hemm miktuba fil-Vanġelu, xara tajba u tan sabiħa għal kulħadd. Ixel kull jum ħabba tiegħek fit-titjir sabiħ tal-asafar, fil-ħdura, fil-kuluri, fil-ilwien. Ixel kull jum fl-arti li l-bniedem jesprimi ruħu tant biha għalih u għażminijiet kollha. L-arti tibqa' ħajja kuljum, li tagħti messaġġ kuljum. San Franġisk jgħid il-Papa, id-dinja għandha bżonnuk. San Franġisk għamel id-dinja tibqa' tkanta l-għanja tiegħek, għamel li fost il-letteratura, fost il-kidba, fost il-medja, fost dak kollu nisimgħu, dak kollu naraw, ma tilqwa qatt bidejna dan il-ktieb bil-poeżija tiegħek. Din il-paċi, din l-imħabba li inti biha tagħti lin-nies. Batlibnek biex ta' imħabtu kollha. L-imħabba li inti tant fid-dinja, li tant xtaq tagħti paċi lid-dinja. Fi żmienu kien hemm San Franġisk, kien hemm fi żmienu tant ġlied kbir bej l-isqof u bej is-sultan. U San Franġisk xtaq xi darba ilaqqaħħu flimkien. Imma ilaqqaħħu flimkien mhux simblu artifiċjali, mhux b'ipokrisija biex jidruk qudiem in-nies, imma ilaqqaħħu flimkien biex tkun ħajja ġdida. Biex tkun ħajja ġdida li jistgħu jgħixuha. U meta poġġewhom idejhom flimkien, mhux poġġa idejhom flimkien, imma poġġa qalbhom flimkien. Poġġa ħajjithom flimkien. Li bejn seta u oħra ma kienx hemm seta li taħqar, imma kien hemm seta li tgħin, li taqdi, li tħobb. U għalhekk San Franġisk l-artisti jippreżentaw fit-tiġ tiegħu, it-tiġ tiegħu ma' xebba faqar. Dik in-nar li talaq l-għana tiegħu li neża lill-bies ta' kavallier, li rmihom darba l dejjem, li nesa lill-bies ta' għani li taħ missieru,
dikinar iż-żewġ mal-faqar, dikinar ħassieħu liberu, ħassieħu ħieles anke minn ħwejjeġ ta' fuq. Seta' joħroġ idur biex ngħidlek kważi arwieni ma basta ħieles. Kemm pinġew sabiħ l-artisti. L-istess il-mini tal-natura poġġew lil tal-ilbis tiegħu, tar-reġġi madbiru, tar-raġġiera madwar rasu. Is-serafin li taħ il-pjagi. Giotto jagħtina fil-Knisja Bażilika ta' San Franġis Assisi dawn l-arti ek sabiħa, dan il-ktieb sabiħ, dan il-messaġġ ek sabiħ. Fej kull kelma, kull lawn, kemm fil-kbar katedrali, kemm fl-Erin, kemm waħdek, dan il-ktieb ma jintara qatt minn idejk. Dan il-ktieb sabiħ kif għalna l-Papa, illi ifakkarna dan il-ktieb ek sabiħ u jgħid imbirkin dawk mulej li jaħfu. Imbirkin mulej dawk li ġibu l-paċi. Imbirkin mulej dawk għax dawn ma jaddu qatt mill-mewt li taħkem darba l-dejjem. Jaddu minn l-ewwel mewt biex jaddu għat-tieni ħajja. Kun infaħħar int mulej minn dawk kollha li jafu għax ħajjithom tiġi inkurunata b'dan il-premju ek sabiħ. Bat fl-aħħar San Franġis tant era kollox sabiħ, tant jibdel f'kollox sabiħ, tant m'hemm xejn li jdejqu, tant m'hemm xejn li mhux parti mill-familja li anki jara l-mewt. Il-mewt ma jħares tiegħu bħax ħaġa keraw. San Franġis ferħat jew ma nsibux li kellu oħtu. U dejjem xtaq li jkollu oħtu biex magħha jista' jitkellem u titkellem miegħu biex iżejjen id-dar bħalma żagħżugħa taf iżejjen id-dar tal-familja. Mbagħad San Franġis kejt li saba l-oħtu. U saba tassew l-oħtu fi ħafna nies ma jsibux anzi jibżgħu minnha. U saba fil-mewt. U tant saba fil-mewt illi meta qed imut beda jgħidilha fit-texejja, oħt il-mewt. Fit-texejja ħatturini issa l-ora rajdin izbuħija tad-dinja, nara zbuħija aktar perfetta, zbuħija aktar infinita, zbuħija aktar sabiħa. Ejja, Marija. Walek San Franġisku mbagħad jitkellem u jitkemmu l-bilaħ. Dak li ma għandu din-libertà kollha biex jażel it-tajjeb, din-libertà kollha biex jikkonverti kuljum biex jarmi dak li ħażin minn ġo fih u jdaħħal dak li tajjeb ukoll. Mbagħad juża kelma qiebsa. Daqs kemm jgħid imbelkin dawk li jaħfru, jgħid ukoll gwaj. Gwaj għal dawk li jibqgħu fid-dnub. Gwaj għal dawk li jibqgħu fid-dlam. Gwaj għal dawk meta għandhom tant sabiħ madwarhom jażlu li jgħixu fid-dlam, jażlu li jgħixu fil-ħnieġ. Imma jalla mhux in-nida imma id-dmuħ ta' għajnejna għalihom, għall-imħabba li għandna għalihom, aħna jkoll ngħinuhom biex jersqu. Ħalli oħtna il-mewt twassal il-kulħadd. Ma nixtieqx li jkun hawn wieħed bniedem biss fid-dinja li ma jasalx mill-ewwel mewt tiegħu għat-tieni ħajja tiegħu. Nixtieq li din il-ferħ li ħassejt f'qalbi dan il-ferħ li għandna man-natura, dan il-ferħ li tagħtina kull jum min-natura, ngħixuh aktar u aktar sabiħ fil-ġenna. Jien naħseb illi wara li smajna din il-poezija nistgħu aħna jkoll nżidu biċċa magħha u ngħidulu kun infaħħar int mulej li tajtna il-San Franġisk.